Tlet ommijiet li għaddew mill-esperjenzi kiefra tal-Mart u sabu l-għajnuna tal-Community Chest Fund taw l-esperjenzi tagħhom waqt l-iffirmar tal-kuntratt li permezz tiegħu il-Malta Community Chest Fund saret fondazzjoni. Din kienet waħda mix-xewqat tal-President Mary Louise Coleiro Preca ħalli l-Community Chest Fund jingħata iktar viżibilità u ssirlu iktar skrutinju għall-ħidma tiegħu. Tirrapporta għalina Fiorella Paċ. L-istruttura l-ġdida tal-Fondazzjoni tal-Malta Community Chest Fund se jkollha fost l-oħrajn 3 bordijiet b'funzjonijiet speċifiċi u units li jagħmlu xogħol speċjalizzat. Dawn jinkludu finanzi, etika, għajnuna medika, għajnuna soċjali, assistenza għal persuni b'diżabilità u ħarsin ta' tfal u adolescenti fl-istituti. Fl-okkażjoni tal-iffirmar tal-kuntratt biex il-Community Chest Fund saret fondazzjoni, 3 nisa taw l-esperjenzi kif il-Malta Community Chest Fund kien ta' spalla għalihom. Mary Rose Farrugia rrakkuntat kif bina Samuel li ta' sentejn stab li kellu kanċer f'għajnejh u tilef id-dawl tajn minnhom sal-età ta' 5 snin il-komplikazzjonijiet żdiedu u tilef id-dawl tal-għajn l-oħra. Samuel tajt li marru l-Iżvizzera għal-kura 48 darba. Aħna sibna ħafna għajnuna, għalija hija serħan tal-moħħ u kifet l-ewwel anki taf milli għandek xi ħadd li qed jieħu ħsiebek. Fl-2007 tobba qalu lil Antoinette de Gabriele li għandha kanċer fil-kliwi. Waħda minnhom tneħħitilha. Sabiex tkompli tgħix, Antoinette ilha 3 snin tieħu pilloli kull xahar li jiswew eluf ta' euro. Stqarret li mingħajr l-għajnuna tal-Community Chest Fund ma kinitx tiflaħ tixtrihom. Isserraħ qalbek ukoll, serraħ moħħok li inti tista' tibqa' sejra bil-kura u għalkemm ikun hemm bżonn. Nazili Abela ihom li Muzak li it-tnejn għandhom kundizzjoni rara ħafna. Fid-dinja hawn 150 persuna biss b'din il-kundizzjoni, 2 minnhom huma li Muzak. Jaspalla fuq xi inserħu. Il-bżonnijiet kollha ikonna bżonn ħafna b'daw it-tfal u għall-inqas għandi laqda li tgħin nies bħali. Il-President Mary Louise Coleiro Preca qalet li l-Malta Community Chest Fund mhijiex għajri l-qalb kbira tal-Maltin. Spjegat li bil-fatt li issa l-Community Chest Fund saret fondazzjoni, l-għanijiet li tajn lil minu fil-bżonn mhux se jinbidlu imma tiġu aġġornati għaż-żminijiet tal-lum. Il-President fakret li l-faqar u l-mart m'għandhomx wiċċ u semmit każijiet li ltaqat magħhom ta' familji li jkunu komdi ħafna tfaċċat marda u jispiċċaw jaħsbu biex ibjaw darhom. Intqal li fl-aħħar 12 xahar il-Community Chest Fund ta' għajnuna finanzjarja ta' kważi 3 miljun euro lill-individwi waqdiet. Il-biċċa kbira ta' dawn il-fondi marru f'kimoterapija speċjalizzata.